Inselmu lilkom it-telespettaturi u s-segwaċi tal-mezzi soċjali ta' Dioċesi ta' Għawdex li qegħdin ma' qudiem magħna f'xandira diretta mir-rotunda parrokjali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex fejn sejrin nixandrulkom il-qudiesa solenni ta' Rat il-Ħajr tal-Kardinal il-ġdid Mario Grech, Isqof Emeritu ta' Għawdex u Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Issifijiet, illi nhar is-Sibt 28 ta' Novembru illi għadda fuq il-Katedra ta' San Pietru fil-Belt tal-Vatikan, il-Papa Franġisku ikkreah kardinal flimkien ma' 12 oħra. L-eminenza tiegħu Monsignor Grech issa jinsab mill-ġdid f'Għawdex għal xi ġranet fejn mistenni jagħmel żjarat lill-awtoritajiet ta' pajjiżna, imma ħass li l-ewwel appuntament uffiċjali kellu jkun propju dan fid-dioċesi li huwa mexxa għall-aħħar 15 il-sena u li jibqa' jgħoss anki issa li l-Papa ikkonferma li jibqa' msejjaħ bit-titlu ta' Isqof Emeritu ta' din id-dioċesi u għalhekk din il-qudiesa tal-lejla f'dan it-tieni ħadd tal-Avvent fejn se nroddu ħajr lil Alla għal din il-ġrajja kbira li wettaq mal-Knisja f'pajjiżna, imma speċjalment fid-dioċesi Awċija meta il-Papa qed jagħżel l-ewwel kardinal mill-Gżira ta' Għawdex. Għalhekk nistednukom tibqgħu magħna permezz ta' dawn il-mezzi soċjali ta' dioċesi ta' Għawdex biex issegwu din il-qudiesa solenni.
Il-dan Inselmu lit-telespettaturi kollha ta' TVM2 kif ukoll lil dawk li jinsabu ma' qudiem magħna permezz tal-mezzi soċjali. Dan huwa Francesco Pio Attart illi flimkien mat-tim kollu ta' CVC Media jilqakom għal din ix-xandira diretta fuq ix-xandir nazzjonali sabiex inwaslulkom il-qudiesa solenni illi fija il-kardinal il-ġdid Mario Grech, it-tielet kardinal mill-Gżejjer Maltin, l-ewwel kardinal mill-Gżira ċkejkna ta' Tliet Għoljiet, sejjer irod ħajr lill-Alla flimkien mal-poplu Nisrani f'din il-Gżira ta' Għawdex, flimkien man-nazzjon Malti. Għal l-unur kbir illi għamlilna il-Papa Franġisku, unur illi jitlob miegħu servizz dak illi il-kardinal ikun qrib tal-Papa fit-tmexxija, fit-treġija tal-Knisja Universali u għalhekk hija missjoni kbira illi illum mhux biss irroddu ħajr lill-Alla tagħha imma wkoll nissieħbu fit-talb għal dan ħuna illi għal 15-il sena sħaħ mexxa bħala raj spiritwali li djoċesi ċkejkna Awċija. Nhar is-Sibt 28 ta' Novembru il-Papa Franġisku fuq il-katedra l-altar tal-katedra ta' San Pietru fil-Vatikan għamel il-kreazzjoni, din hija l-kelma teknika propja użata li tfisser il-ħatra ta' 13 il-kardinal ġdid. Fosthom l-Awċi Mario Grech. Okkażjoni storika għan-nazzjon tagħna. Moment illi kulħadd segwa permezz tal-mezzi tax-xandir u li llum qegħdin irroddu ħajr lill-Alla tiegħu permezz ta' din il-quddiesa li l-Isqof Grech jew aħjar issa il-Kardinal Grech xtaq li tkun l-ewwel impenn uffiċjali tiegħu fil-Gżejjer Maltin, issa li jinsab lura fostna għal xi ġranet fejn fost l-oħrajn mistenni fil-jiem li ġejjin iżur uffiċjalment lill-awtoritajiet ċivili ta' pajjiżna. Nhar l-erba' li ġej se jkun qiegħed imexxi quddiesa solenni fil-konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta, li għalija se jattendu l-ogħla awtoritajiet u miegħu jikkonċelebra l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna. Imma llejla l-ewwel mument għażiż u simboliku ħafna huwa dak ta' din il-quddiesa fir-rotunda parrokjali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija, illi fl-aħħar xhur rad diversi avvenimenti kbar iseħħu propju minħabba ir-restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19. Intażel dan il-post hija l-aktar knisja spazjuża f'Għawdex sabiex jilqa' mumenti storiċi bħalma kienu l-ordinazzjoni jew aħjar il-konsagrazzjoni episkopali tal-Isqof il-ġdid ta' Għawdex, Anton Tewma, illi TVM2 waslilkom ukoll fuq l-screens ta' djar tagħkom. Il-quddiesa ta' rat il-ħajr għall-episkopat ta' dakinhar l-Isqof Monsinjur Mario Grech. U issa, bla mistenni, din il-quddiesa speċjali illi fija qegħdin nilqgħu fostna mill-ġdid lill-Isqof Grech imma din id-darba bħala kardinal. U fil-fatt fuq l-screens tagħkom dal-waqt jekk mhux diġà qegħdin taraw lill-Kardinal Grech illi għadu kemm wasal fuq it-suntier tar-rotunda ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija u issa qed jidħol mill-bieb prinċipali tar-rotunda it-tannieqa
bejn iż-żewġ isqfijiet. L-isqof attwali tad-Djoċesi ta' Għawdex Anton Tewma u il-predeċessur tiegħu li issa huwa kardinal, Monsinjur Mario Grech, illi jiġi mill-qoħ fil-bieb tar-rotunda u jidħol mill-korsija prinċipali ta' din il-Knisja li l-lejla hija mimlija b'mistednin mhux biss membri tal-awtoritajiet ta' pajjiżna, speċjalment il-Gżira Awċija, il-Ministru għal Għawdex, l-Onorevoli Clint Camilleri, membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra li jirrappreżentaw il-Gżira Awċija, kif ukoll is-Sindku tax-Xewkija u l-President tar-Reġjun. Magħhom diversi mistiedna oħra fosthom il-familjari ta' Monsinjur Grech kif ukoll rappreżentanti tal-komunitajiet parrokjali ta' Għawdex. U issa huwa jidħol mill-korsija tar-rotonda biex jagħmel l-ewwel ġest għażiż li huwa dak ta' żjara quddiem Ġesu Ewkaristija. Fl-istess waqt fl-isfond ċert li qegħdin tiggustaw il-mużika sabiħa li ħirġa mill-orgni majestus ta' din il-Knisja monumentali illi għal darb'oħra qiegħed iwasslilna il-mużika minnu Maestro Wayne Marshall waqt illi Noel Gallia ikanta il-mużika sabiħa ta' Lecce Sacerdos. Araw il-qassis il-kbir illi fjiemu oġob lill-Alla. Responsorju jew antifona maħuda mill-liturġija tas-sijat mill-gradwal Ruman propju għal-komun tal-isfijiet konfessuri, silta illi oriġinarjament tinsab fl-iskrittura mqazza fil-ktieb ta' Bin Sirak kapitlu 50 vers 1. Smajna hemmhekk il-kompożizzjoni ta' Leo Boccardi, interpretata għalina mill-Kappella Sancte Maria Assunte tal-Katedral ta' Għawdex, illi l-lejla tinsab taħt id-direzzjoni tas-sur Mastaħħa, il-Maestro Carmel P. Grech, illi jiġi wkoll hu il-Kardinal Grech u li se jkun qiegħed naturalment dan il-kor janima il-liturġija tal-lejla. L-arranġamenti mużikali għall-orgni u brass sextet huma ta' Maestro Josef de Brincat, li huwa wkoll il-Maestro di Kapella tal-Katedral ta' Għawdex. Flimkien mal-kor kif semmejna qed jieħu sem sestet tal-brass tal-istess kappella tal-Katedral, akkumpanjat fuq l-orgni miċ-ċelebri Maestro Wayne Marshall. Il-kor ġie mallem taħt id-direzzjoni ta' Mariella Spiteri Ċefaj. U bħalissa Maestro Marshall qiegħed jagħtina fantasija fuq l-orgni sabiex sadattant il-Kardinal Grech flimkien maċ-ċelebranti prinċipali daħlu fis-sagristija sabiex
jippreparaw ruhom għas-sagrifiċċju tal-qudiesa illi mistenni jibda minn hawn u ftit tal-minuti oħra. Għalkemm il-kesħa barra u ftit tar-rieħ mhux ħażin, imma il-proċessjoni tal-bidu mistennija tgħaddi wkoll min-naħa ta' barra fil-pjazza tar-Rotunda sabiex imbagħad tibda ċelebrazzjoni fil-Knisja. Imma intant sakemm is-seħdan se nurukom filmati qosra ħafna mill-momenti storiċi ta' ġimgħa u ġurnata ilu il-Konċistorju fil-Vatikan. Acipe annunum de manu Petri, et noveris directionem principis apostolorum, directionem tuam er ecclesiam roborari. Ad honorem Dei Omnipotentis et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus diaconiam Sanctorum Cosme et Damiani, in nomine Patris et Filii Spiritus Sancti. Amen. Erġajna segwejna hemmhekk dawk il-mumenti emozjonanti li żgur għanqlu f'qlubna ħafna nostalġija ta' dak li seħ ġimgħa u ġurnata ilu meta fil-Bażilika Vatikana l-Papa Franġisku ikkrea lil Monsinjur Mario Grech awċi bħala kardinal tal-Knisja Universali, loti tal-Berritt tal-Ħamra, libsu ċurket biex bijat ta' San Pietru u San Pawl prinċipijiet tal-Knisja u taħu kol il-Knisja titolari ta' San Cosma u Damjan rib il-Fori Imperjali f'Ruma. Lura fir-rotunda ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex fejn qed nistennew ftit tal-momenti oħra biex tibda ċelebrazzjoni tal-Quddiesa, illum il-Knisja tiċċelebra it-tieni ħadd fi żmien tal-Avvent, żmien liturġiku għażiż ħafna illi iħejjina wkoll għall-festa tal-Miliet, l-Inkarnazzjoni ta' Kristu Siedna. Il-liturġija tal-lum barra li semma lajta kbira ta' faraġġ li toħroġ mill-pinna tal-profeta Iżajija, imma mbagħad tpoġġi fiċ-ċentralità lil Ġwanni il-Battista, illi propju ninsabu hawnhekk fil-Knisja dedikata lilu. Hekk il-Kardinal Mario Grech mhux biss se jkun qed jgħin lill-Papa Franġisku fil-Ministeru tiegħu, imma b'xi mod se jaqdi lill-insara tad-dinja kollha, jiġifieri l-Knisja Universali. Minkejja ċ-ċokon ta' din il-Knisja tagħna ta' Għawdex, l-okkażjoni tal-lum turina li aħna parti importanti mill-Knisja Universali u li ma nistgħux neżistu għalina waħedna, imma għandna nfittxu li nħossuna parti mill-Knisja kollha. Matul din il-Quddiesa ejjew nirringrazzjaw lil Alla tal-ħeġġa missjonarja li dejjem ta' lill-insara f'Għawdex. Nirringrazzjaw tal-li anki bħalissa tant tawċin qed jaqdu lill-insara madwar id-dinja, ifarġuhom fit-tiġrib tal-ħajja ta' kuljum, iwaslulhom il-Vanġelu ta' Ġesu, iħejju t-triq biex il-mulej jiġi fil-qlub ta' ħafna. Matul din il-Quddiesa ejjew nitolbu bil-ħerqa għall-Knisja tAlla, imxerda mad-dinja kollha, biex hu iwettaqa fil-fidi u fl-imħabba. Ejjew nitolbu għall-Papa Franġisku, għall-Kardinal Mario Grech fil-missjoni ġdida tiegħu, u wkoll għalina l-insara Għawdeċin biex aktar ma jmur, aktar insiru Knisja li toħroġ, Knisja missjonarja, Knisja li tieħu ħsieb il-ħtiġijiet tal-oħrajn. Nilqgħu l-istedina tal-animatur sabiex nitolbu għall-Knisja lokali biex tkun tassew dejjem Knisja missjonarja, Knisja li toħroġ, u f'dan il-missjoni tal-Kardinal Grech hija sinifikanti ħafna bħala Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet. Inħallu wkoll tnebbaħna kif kont qiegħed ngħid qabel il-figura sabiħa u elokwenti tal-prekursur tal-mulej Ġwanni l-Ammidi li lilu hija dedikata din ir-rotunda u li llum jispikka fil-qari tal-Vanġelu sejri nisimgħu mill-bidu ta' San Mark fejn iħejji lill-popoludi għall-miġja tal-Messija. Fil-bidu se nisimgħu il-kant tal-introjtu Great is thy faithfulness, kliem ta' Thomas O. Kissel
u mużika ta' William M. Running. Flimkien ma' l-Kardinal Grek qiegħed qegħdin jikkonċelebraw f'din il-qudiesa l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma, il-Nunzju Apostoliku għal Malta, Monsinjur Alessandro Del Rico, flimkien ma' diversi konċelebranti. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi ma'kum. Eminenza, fissem is-saċerdoti, ir-reliġjużi u l-insara kollha ta' din id-djoċessi għażiża tagħna ta' Għawdex, nilqek fostna għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Fissem il-Knisja kollha Awċija, nilqek fil-Knisja ta' San Ġwan l-Ammidi, profeta u xut, li għalkemm kien ġej mill-istituzzjoni, missieru kien saċerdot, imma kien ta' sfida kbira għal dak li kien diġà stabilit, aristokratiku jew politikament korrett. Għax immexxi mill-Ispirtu ta' Alla
nilqek allura bħala don u bħala sejħa. Inti don ta' Alla minn familja, minn parroċċa, mid-djoċesi żgħira tagħna ta' Għawdex, lill-komunità kollha li temmen. Nazzarda ngħid lill-komunità kollha tal-bnedmin. Fl-istess waqt inti sejħa, inti għajta, inti stedina tal-Knisja fid-dinja kollha, speċjalment lill-Knisja tagħna, lill-poplu żgħir tagħna, lilna. Stedina sejħa biex inwessew il-viżjoni tagħna. L-għażla tiegħek biex tħalli d-djoċesi tagħna u tiegħek bħala promotur u ħarries tal-għaqda fil-Knisja u fost il-Knejjes hija sejħa għalina l-koll kemm aħna biex ma nħarsux biss lejn il-membri tal-għaqda tagħna, lejn il-grupp tagħna, lejn il-parroċċa tagħna, lejn il-festa tagħna. Ma nikkuntentawx ruħna bl-attività tagħna imma nwessew l-orizzonti tagħna. Nwessew il-ħarsa tagħna fuq il-bniedem, fuq il-bnedmin kollha, speċjalment fuq il-batuti. Il-persuna tiegħek tħeġġiġna biex il-koll kemm aħna nħarsu lilin mill-komunitajiet tagħna, minn dak li hu tagħna, minn dak li s-soltu nagħmlu u nilħqu bħarsitna u b'qalbna lil dawk li għadhom ma ltaqgħux ma' Ġesu. Hekk bil-qawwa tal-Ispirtu bħal Ġwanni l-Ammidi, fil-waqt li nħallu lil Ġesu jimxi magħna fil-persuna tiegħek, ifissrilna l-Iskrittura u jmexxina lejn il-qsim tal-ħobs, nimtlew b'attitudnijiet ta' umiltà u ta' mħabba li jiftħulna qalbna għal kulħadd, speċjalment għaż-żgħir. Għax qalbna tkun tassew miftuħa għal Ġesu, meta fija jista' joqgħod kulħadd. Grazzi, Eminenza. Id-diskors ta' merħba qasir imma inċiżiv tal-Isqof Anton Tewma u t-tannija. Eċċellenza, u meta ngħid grazzi lilek ngħid grazzi lill-poplu Alla hawn rappreżentant illejla. Grazzi tal-kelmtejn sbieħ li għamilt lej. Mhumiex kliem biex tkonnettum imma huma materja ta' eżami ta' kuxjenza. U għalhekk ħutej nitlobkom biex issa narfu ftejt lilna nfusna anke fid-dawl tal-kliem li għadu kif Allej imma jien ngħid jgħidhom lill-Knisja kollha l-Isqof tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Il-qudiesa li se tiġi esegwita l-lejla hija il-Messa in Sol Maggiore, mużika ta' J.L. Batman u bissem ta' diversi solisti issa fil-kirje se nisimgħu is-sopran Marita Vella u l-baxx Noel Gallia. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħutej li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl. Bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħutej li titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla ħanej li tista' kollox għamil li xejn fid-dinja ma jfixkilna aħna u nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek. Imma għatina l-erf tas-sema biex nissieħbu mal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Sant għal dejjem ta' dejjem. Il-profeta Iżajja fl-ewwel qari il-profeta tal-Avvent għandu kelma qawwija ta' faraġġ li mbagħad nisimgħu eku ta' dak li se jgħidilna anke fil-Vanġelu it-tħejjija għat-triq tal-mulej. Se nibgħat il-messaġġer tiegħi qabli. Nisimgħu s-seminarista Gabriel Vella. Tal-profeta Iżajja. Farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kellmu lil qalb Ġerusalemme u għejdula li jintemm il-jasar tagħha, tħallset ħżunitha, ħadet mingħand il-mulej darbtejn għal dnubieta kollha. Leħen jgħajjat, ħejju triq għal mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari. Jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħadba titwitta, kull art imħarbta issir maqat. U tfittx il-glorja tal-mulej u l-bnedmin jaraw l-kol f'daqqa għax fomm il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sion. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalemme. Għajjat, la tibżax. Ejt lill-bliet ta' Ġuda, hawn hu Alla tagħkom, hawn hu Sid il-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driegħu. Hawn hu bi ħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj li jira l-merħla tiegħu, bidriegħu jiġmagħha u l-ħrief fi ħdanu jerfagħhom u n-naċ ireddew bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Ħejju it-triq għal-mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari, il-kliem qawwi tal-profeta li mbagħad jitwettaq fi Ġwann il-Battista li jiġi biex iħejji t-triq għal-mulej. U issa nisimgħu u nkantaw flimkien mas-Salm responsorjali u mas-solista Marjella Spiteri Ċefaj, il-kliem tas-Salm uri lilna mulej it-tjieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina.
bil-ġustizzja tiegħek jien inħabbar. Xoftija ma żammejtx magħluqa. Twarrab xwiċċek minn fuq imulej. Minħabba l-ħniena kbira tiegħek. Flimkien? Amin. Fit-tieni qari San Pietru l-Apostlu li aktarx qed jikteb lill-komunità ta' Ruma iħeġġiġhom sabiex iħejju ruħhom għal miġġa tal-mulej u jaraw li ħajjithom tkun dejjem tajba u qaddisa. Nisimgħu il-qari jixxandar lilna minn ġew Rapa. Qari mit-tieni ittra ta' San Pietru Apostlu. Ħuti Eżis, dan għandkom tkunu tafu li qudiem il-mulej jum wieħed u bħal 1000 sena u 1000 sena bħal jum wieħed. Mhux għax jiddawwar il-mulej li jtemm il-wedi tiegħu kif jaħsbu xi wħud. Imma qiegħed jistabar bikom għax ma jridx li xi ħadd jintilef imma li kulħadd jersaq għall-indiema. Jasal ta' bilħaq jum il-mulej bħal ħalliel. Jintemmu imbagħad ismewiet bi ħsejjes kbar. Jinħallu bin-nar l-elementi tad-dinja u l-art b'kull ma fija tkun maħruqa min-nar. La darba hekk kollox għandu jintemm, araw daqsxejn kif għandkom iġibu ruħkom. Kemm għandha tkun qaddisa u tajba ħajjitkom. Waqt li tistennew bħerqa kbira il-miġja tal-jum ta' Alla. U minħabba f'dan il-jum li jismewiet jinħarqu u jinħallu u l-elementi tad-dinja jinqerdu bin-nar. Imma aħna skont il-weda tiegħu nistennew smewiet ġodda war ġdida li fihom tagħmmar il-ġustizzja. Għalhekk ħuti Eżis, waqt li nistennew dan kollu, qisu li jsibkom fis-sliem bla teba u bla dnub. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju mqaddes li se jixxandar lilna huwa il-ftuħ tal-Vanġelu skont San Mark, il-Vanġelu li kien jiġi preżentat il dawk il-katekumeni li rridu jitħejjew sabiex isiru parti mill-Knisja u jiftaħ blajta ta' Ġwanni fid-deżert. Se nisimgħu dan il-Vanġelu jixxandar lilna mid-djaknu Etienne Gilson, Franġiskan konventwal, waqt li bħalissa jitkanta il-gradwal l-Alleluja meħuda mill-Missa Infrazzjoni Panis ta' Maestro Dr. John Gallia u d-disa li huwa kien ikkompona u rregala lill-isqof il-Kardinal Mario Grech fl-okkażjoni tal-25 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu fl-2009.
Il-bidu tal-Evanġelju skont San Mark. Il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu iben ta' Alla. Bħalma hu miktub fil-ktib ta' Iżajija l-profeta, ara jien nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Ħejju it-triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Hekk Ġwanni der jgħammet fid-deżert u jxandar ma'mudija tandiema għal maħfra ta' dnubiet. U kienet tmur għandu il-ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalem jitamdu minnu fi xmara Ġordan waqt li jistqarru dnubietom. Ġwanni kien jilbes l-libsa tax-xar tal-ġemel biħsim tal-ġild madwar qaddu u kien jiekol ġradijiet u għasel selvaġġ. U kien ixandar u jgħid: ġej warajja min huwa aqwa minni li jiena ma jistħoqlix imbaxxar qudiemu u nħoll il-qfil tal-qorq tiegħu. Jien nammitkom bl-ilma, iżda hu jammitkom bl-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. U diaknu issa jieħu l-Evanġelarju mqaddes, il-ktib tal-Vanġelu lill-Kardinal Grek illi ibirek bih lill-miġema u allura anke li naqgħu preżenti sabiex din il-kelma qawwija minn fom Ġwanni illi għadna kemm smajna issa tinżel fil-qalb tagħna. U sejrin nisimgħu wkoll l-omelija riflessjoni tal-Kardinal Grek msejsa propju fuq dan il-qari sabiħ illi għadu kemm ixxandar lilna. ħafna llum jinsabu mifxula għax fiċ-ċirkustanzi li qegħdin ngħixu fihom il-ġejjieni huwa mċajpar mhux ħażin. F'dan iż-żmien ta' pandemija huma mhux ftejt dawk illi iħokku rashom għax qegħdin naraw ħafna toroq li għandna qudiemna jingħalqu. Biżżejjed insemmu l-qagħda ekonomika li qed toħloq għamliet ġodda ta' faqar. Partikolarment meta ikun hemm theddida tal-impjiegi li jintilef ix-xogħol. It-tuqol tas-solitudni li qed jafas fuq dawk li biex iħarsu l-ħajja tagħhom u tal-oħrajn jażlu li jibqgħu ġewwa, kemm ħandumu ġewwa. Huwa fatt li l-pandemija
mhix l-unika sħaba sewda li taf tnissel tuħ il-qalb fina l-koll. Żgur li hemm fatturi oħra fil-ħajja personali, familjari u soċjali tagħna li jinkwitawna dwar x'għamla ta' ġejjieni hemm għalina. Jiena pereżempju għandi f'moħħi għadd ta' familji tagħna fejn hemm problemi relazzjonali, fejn hemm il-mart serju. Ma jistax jonqos li dan it-tħassib jinħassu wkoll dwar il-ġejjieni tal-komunità ekklezjali f'pajjiżna. Meta naraw li kull ma jmur il-prattika reliġjuża qiegħda tnejn nagħmlu il-qalb ħuti fi Kristu. Mhux l-ewwel darba fl-istorja li l-bnedmin għaddew minn mumenti ta' diżorjentament, inċertezza. Aħna li għandna l-benefiċċju li naqraw l-istorja tal-antenati tagħna, nistgħu ngħidu li kultant skussatura ma tagħmilx ħażin għax tenna nintebħu li ċerti stili ta' ħajja, skemi li nkunu komdi fihom ikollhom bżonn ta' aġġurnament, ikollhom bżonn ta' aġġustament. Kien fi żmien meta il-Lowt kienu fl-eżilju tal-Babilonja, ġifieri meta il-Lowt kellhom it-toroq tagħhom magħluqa u għalhekk kienu bla futur. Li permezz tal-profeta Iżajja Alla jibatilhom kelma ta' assigurazzjoni. Ara qed nibgħat qablek il-ħabbar, l-anġlu tiegħi, biex iħejji triqtek leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Ħejju t-triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Għalkemm il-qagħda soċjali u reliġjuża tagħhom kienet bla ruħ, kif hu bla ħajja id-deżert, Alla jinżel qrib tagħhom biex jiftħilhom it-triq. Interessanti li fejn il-bniedem kien qata' qalbu li jista' jiżbukka, Alla jieħu l-inizjattiva jinżel qrib tagħhom minkejja li kienu f'art ħarra, art li ma tipproduċi xejn, la materjalment u lanqas spiritwalment fis-sens wiesa tal-kelma, biex fil-waqt li jakkumpanjahom jiftħilhom modijiet ġodda li huma stess lanqas biss kienu joħolmu bihom. Alla ma jieda qatt jiftaħ toroq ġodda. F'epoka oħra jibgħat lil Ġwanni l-Ammiedi li għandu kienet tmur, jgħidilna l-Evanġelista, il-ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalem li wkoll kienu jinsabu fi skjavitu reliġjuż. Tal-bidu kien skjavitu politiku, dawn skjavitu reliġjuż. Għaliex il-Ludija u Ġerusalem jirrappreżentaw il-qofol ta' dak li huwa sagru. Kienu is-sede tal-istituzzjoni reliġjuża
li maż-żmien tħassret għax kollox kien idur mar-riti, funzjonijiet esterni u liġijiet bla ruħ. Għalhekk dan il-ħabbar bil-ġwienaħ, il-Battista, jagħti żblokk lill-poplu tal-Alla li kien magħluq f'reliġjużità mingħajr spirtu u jiftaħlu t-triq biex jiltaqa' ma' Ġesu. Għax meta Ġesu jammidna bl-Ispirtu Santu, il-bniedem ma jkunx biss meħlus minn dnubietu, imma jiġi mgħaddas fl-Ispirtu Santu. Hekk nieħdu sehem mill-ħajja stess ta' Ġesu, mill-Ispirtu li għandu Ġesu. Meta tqejs li l-Ispirtu jammar fina, l-Ispirtu jammar fina, minnu Muhammad għandu jisma' x'inhu jgħidlu l-Ispirtu. U meta li Muhammadin jinġabru flimkien bħala komunità ekklesjali għandhom il-grazzja li jisemgħu x'inhu jgħid l-Ispirtu lill-Knisja. Insib interessanti ħbib tiegħi li biex jiftaħ triq ġdida biex Ġesu jinżel qrib in-nies, Alla ma jsejjaħx lil xi ħadd mill-ġerarkija reliġjuża għax kien jaf li dawn ħafna drabi qalbhom magħluqa għall-Ispirtu. Imma għażel lill-Ammidi li kien lajk qalbu mimlija biss b'dak li hu meħtieġ. Waw naqgħad ma' dak mal-introduzzjoni mat-tislima li għamilt li jien. Eċċellenza. Ikun dnob jekk minħabba nuqqas ta' rispett, lejra, is-supervja, il-firdiet, tixxellef il-komunjoni ta' bejnietna. Għax jekk ma nkunux f'komunjoni, nitilfu l-opportunità li niddixxernu modijiet inediti li l-Ispirtu Santu biss jaf ifassal u jipproponi. Din hija waħda mit-toroq ewlenin li Ġesu fetaħ lill-poplu tal-Alla. It-triq li tagħti ġejjieni għax toħroġna minn diversi sqaqien fl-oqsma kemm spiritwali, reliġjużi, kif ukoll umani, familjari u soċjali. Imma biex ma niżbaljawx it-triq huwa importanti li nimxu flimkien. Nimxu flimkien taħt il-gwida tal-ħabbar li għalina bħala d-djoċesi il-ħabbar huwa l-isquf tagħna. Min jażel li jimxi waħdu jew mal-klikka tiegħu jew tagħha miftum mill-isqof ma jarax il-bogħod u ma jistax jimxi fil-bogħod. Ħuti itolbu għalija ħalli jien naqdi bil-fedeltà il-Ministeru l-ġdejt li fdali il-Papa Franġisku biex niffaċilita lill-Knisja fil-mixja sinodali, il-mixja flimkien. Ħalli tkun Knisja li tisma' lill-Ispirtu Santu,
ħalli tkun stess knisja li timxej wara Ġesu fuq il-linji tal-Vanġelu. U fl-istess waqt knisja li timxej il-mixja tan-nies. U allura tifhem id-drammej tal-ħajja tagħhom u tgħinhom imiddu il-passi tagħhom f'direzzjoni li timlilhom qalbhom. Dan il-Ministeru tiegħi. Huwa ta' sodisfazzjon mhux żgħira għalija personali li meta l-Papa Franġisku ħatarni ġimgħa ilu kardinal ma tagħnejx djoċesej titolari oħra imma ħallini isqof emeritu ta' din id-djoċesej maħbuba tagħna. Għalija dan huwa impenn ieħor biex nibqa' inġurkom fil-qalb paterna tiegħi. U kif diġà kelli l-okkażjoni nagħmel illum nerġa' nqiegħed is-sejħa u l-missjoni tiegħi taħt il-ħarsien matern tal-Madonna ta' Pinu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Kif għal darb'oħra, Mario Grech qiegħed iġeddet l-iva tiegħu lill-Alla għal sejħa ġo sejħa. Illum ukoll waslilna omilija li tirrifletti xi ftit l-istil tiegħu, stil li huwa imdawwal mill-Vanġelu imma miftuħ għal bżonnijiet tas-soċjetà. Ħeġġiġna biex infittxu toroq ġodda li qed tallimna wkoll din il-pandemija, toroq li qed jurina l-Ispirtu Santu għal Knisja mistika kif hu sejħilha kemm il-darba. Ir-referenza wkoll bħalma għamel fid-diskors lil Papa fil-Konċistorju għal mixja sinodali frabta dejjem mal-isqof ta' djoċesi il-poplu talla illi jimxi mal-isqof u fid-dawl tal-Vanġelu. Ma setax jonqos illi din l-omelija għalqet ukoll b'talba lill-Madonna ta' Pinu illi hija tant tal-qalb l-isqof Mario illi iġorru ukoll l-isem tal-Madonna u illi huwa rrakkomandaw ukoll fit-talb lill-Knisja Universali meta għamel id-diskors waqt il-Konċistorju 9 ilu. U għalhekk ejjew inġorru f'qalbna dawn il-kelmiet tal-isqof Mario, tal-Kardinal Mario Grech u nwettqu l-impenn tagħna illi nitolbu għalih f'dan il-Ministeru ġdid illi il-mulej qed jafdalu li żgur mhuwiex wieħed faċli kif ħafna forsi jaħsbu. Imkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-mistier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kullu li jidher u dak li ma jidhirx mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdin ta' Alla imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollu. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmejn u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-sett tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuh. Fit-tielet jum għamen bil-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandi jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mal-ħajjejn u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben l mejjun weġġa' fl-imkien mal-missieru mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistaqar mawdija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistanna l-qawma mill-lewiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Il-mulej iberikna bil-ġejt tiegħu u jsejħilna biex inħejjulu triq f'qalbna b'din il-fiduċja ta' wlied maħbuba inresqu lill-missier it-talb tagħna. Għall-Knisja b'mod partikolari għall-Papa Franġisku u għar-raj tagħha biex permezz tagħha Alla jkompli jwassal il-faraġ tiegħu l-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana tolbu. Għall-bnedmin kollha, speċjalment għal dawk ħutna li l-aktar qed ibatu f'dan iż-żmien tal-pandemija, sabiex jintradmu il-widien tal-inġustizzi
jitniżlu l-għoljiet tas-supervja u tissaħħaq l-għaqda tal-aħwa fost il-popli. Nitolbu. Għal-Kardinal Mario sabiex l-ispiritu tal-profezija jibqa' jistrieħ fuqu tul il-qadi tal-ministeru tiegħu u jkun ħabbara li juħabriki għal-mixja sinodali tal-Knisja fit-triq tal-Mulej. Nitolbu. Għalina il-Knisja f'Għawdex ħalli bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu il-Mulej jibqa' jħares lejn iċ-ċokon tagħna, ibirek il-familji u l-komunitajiet tagħna u jkompli jibatna nxandru l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu bil-kelma u bix-xhieda ta' ħajjitna. Nitolbu. Mister Ħanejn, għatina l-kuraġġ li nagħdu widen għall-leħen tiegħek sabiex inħejjulek triq f'ħajjitna, fil-familji, fil-komunitajiet, fis-soċjetà u fil-Knisja tagħna. Kompli urina it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. It-talbit tal-ġemgħa li saru f'isimna l-koll tresqu minn membru tal-komunità tas-Sorijiet Karmelitani Terezjani f'Takerċem li hija l-parroċċa li fiha trabba u kiber u anki sar saċerdot Dum Mario Grek, illum il-Kardinal Mario Grek. U issa il-kor jatina To God Be the Glory, mużika ta' William Howard Down. Nfakrukom li l-kor huwa wkoll akkumpanjat minn orkestra taħt direzzjoni tas Sur Mast Carmel P. Grek.
għal benefiċċju ta' dawk it-telespettaturi li għadhom qed jingħaqdu magħna issa din hija xandira diretta mir-rotunda parrokjali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex għal qudiesa ta' Ratt il-Ħajr bil-liturġija tat-tieni ħadd tal-Avvent immexxija mill-Kardinal Mario Grech fl-okkażjoni tal-ħatra tiegħu tal-kreazzjoni tiegħu bħala kardinal. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej it-talb umlej u s-sagrifiċċju tagħna. U fejn ma jwaslux il-merti tagħna, għatina lajnuna int fil-ħniena infinita tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġinej stennietu bl-ikbar użza. Ġwannej ħabbru b'tifħir meta qorob, u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nnistru u nitolbu u hekk nitennew bit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-truni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantaw bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu int tagħti l-ħajja, kollox tqaddis u tibqa' dejjem tiġbor għalejk poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja.
Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek miċċu kontana nitolbok għaddisom bl-ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, bierek, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara li klan ħal-kalċej reġa rat il-ħajr, bierek tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddejs. Ħares nitolbuk lill-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamil li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-ispirtu għaddejs tiegħu u nkunu ġisem wieħed ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omma Marija, mal-Apostli San Ġwan Battista, il-martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Per questo sacrificio di riconciliazione dona Padre pace e salvezza al mondo intero. Conferma nella fede e nell'amore la tua Chiesa pellegrina sulla terra, il tuo servo e il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Anton, il Collegio Episcopale, tutto il clero e il popolo che tu hai redento. Ascolta la preghiera di questa famiglia che è convocato alla tua presenza e ricongiungi a te, Padre misericordioso, tutti i tuoi figli ovunque dispersi. Accogli nel tuo regno i nostri fratelli defunti e tutti i giusti che in pace con te hanno lasciato questo mondo. Concedi anche a noi di ritrovarci insieme e a godere per sempre della tua gloria in Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tu, o Dio, doni al mondo ogni bene. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek
Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull it-tritent fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, palma naħfu li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-ġrejb, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħdina tijek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tijaj. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tijek. Għatija slimu laqda li jinti trid fija, int li teħx bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem ma'kum. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan l-ħaruf talna li neħid nubiet ta' dinja. Danu Ġesu, it-triq li jiftħilna t-triqat tagħna eżistijaj. Ħenjin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Tlabna fl-imkien mal-kor fl-Agnus Dei illi kien bil-sem tas solisti sopran Antonella Portelli u il-baxx Noel Gallia fl-imkien mal-kor, il-kliem li ħareġ minn fom Ġwanni l-Battista, ħaruf ta' Alla, Ġwanni li llum smajnieh b'qawwa jgħidilna dak il-leħen jgħajjad fid-deżert, ħejju it-triq tal-Mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu. It-triq reġa' qalilna wkoll l-isqof il-Kardinal Mario. It-triq li l-Knisja in-Nisrani irid jimxi illum. Waqt it-qarbin il-kor u l-orkestra sejrin jenuna inkomplu l-inġabru f'dan il-moment ta' talb bl-innu sabiħ All Hail the Power of Jesus' Name. Ma l-benefiċċju tagħkom, it-telespettaturi, speċjalment il-morda u l-anzjani illi ma tistgħux titqarbnu, nitolbu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek,
ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jina nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. tal-kolletta tal-qoddisa tal-lum, il-liturġija tat-tieni ħadd tal-Avvent, tgħidlek: "O Alla ħanin li tista' kollox, għamel li xejn fid-dinja ma jfixkilna aħna u nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek, iżda qatina l-erf tas-sema biex nissieħbu miegħu." U fl-antifona ta' tħol mill-ktieb tal-profeta Iżajja, qalbna tħeġġed bil-kliem: "Poplu ta' Sion, ara, il-mulej ġej biex jisalva l-popli, il-mulej jisemma leħnu glorjuż u qalbkom tifraħ." Ejjew nimtlew b'dan il-ferħ tat-tama ċerta tagħna li fil-mulej Ġesu illi ġej. F'dan l-avvent il-Knisja issemma l-karba qawwija tagħha: ejja mulej Ġesu, Maranatha. Il-liturġija kollha, l-innijiet, it-talb tal-qudiesa tal-liturġija tas-sigħat kollu jdur ma' din l-istennija tal-mulej li mhux biss ġie
f'Bethlehem tal-Ludija 2020 sena ilu, imma jiġi kuljum fil-ħajja tagħna u nistennewh sa mat jerġa' jiġi fil-glorja. Sadattant il-qalb tagħna timtela bit-tama, it-tama nisranija, illi l-ikel tagħha huwa Ġesu Ewkaristija. Ekku dawk preżenti hawnhekk fir-rotunda għadhom kemm irċivew fil-qalb tagħhom lil Ġesu ħaj preżenti fil-ġisem tiegħu. Aħna li ninsabu fid-djarna u forsi dan ma nistgħux nagħmluh, xorta għandna magħna il-preżenza tal-mulej Ġesu li qatt ma jitlaq lil xi wieħed jew waħda mill-uliet maħbuba tiegħu. U din il-qudiesa hija mument ieħor ta' ċertezza illi il-mulej jinsab diġà magħna. Għalhekk ejja mulej Ġesu intennu flimkien mal-Knisja. Ekku f'dawn il-momenti ta' skiet ta' wara it-qarbin nistennew ukoll il-kentejn tal-aħħar issa li se jagħti il-Kardinal Mario Grech fit-tmiem din il-qudiesa u mbagħad wara huwa mistenni jersaq quddiem ix-xbija tal-Madonna ta' Pinu u xbija tanta l-żiża għalina il-Maltin u l-Awċin meqjuma fis-santwarju nazzjonali tagħha fl-Arb Għawdex. Xbija li tiġbed kull sena eluf ta' pellegrini u għalkemm ninsabu fil-qalba ta' pandemija iktar inħarsu lejha biex minna niksbu it-tama tagħna. Marija li hija il-kewba ta' dan iż-żmien qaddis tal-Avvent. Propju nhar it-tlieta niċċelebraw il-festa ta' tnissil bla teba tagħha, l-Immakolata Konċezzjoni. U għalhekk insejħula flimkien mal-Knisja inti li inti kollok sabiħa u Marija u ebda teba ma hemm fik l-isqof. Grech se jersaq iktar tard quddiem ix-xbija tagħha fejn se titkanta it-talba Marjana tal-Avvent l-antifona Alma Redemptoris Mater. Għalhekk ejjew nitħejjew ukoll għal dan il-mument ta' talba Marjana illi se jaraq din il-liturġija tal-lejla tat-tieni ħadd tal-Avvent. U issa il-mument tal-aħħar ta' din il-quddiesa nitolbu it-talba ta' wara tqarbin. Issa li ħadna dal-ikel tas-sema fiċ-ċokuntana nitolbuk mulej biex bissem li nieħdu f'dan il-misteru inti tallimna inqisu bil-għaqal is-siwej tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Nistennew issa l-kelma tal-aħħar tal-Kardinal Mario Grech, kelma anki ta' ringrazzjament u apprezzament lil dawk kollha preżenti hawnhekk fir-rotunda tax-Xewkija imma wkoll lilkom illi qegħdin issegwuna u ma' qudiem magħna tant Maltin u Għawċin anke minn barra minn xtutna f'dawn il-momenti eżies u storiċi. Magħkom. Lilkom li iżommu l-ewwel miġja ta' Kristu u l-qegħdin tistennewh jerġa' jiġi. Alla fil-ħniena infinita tiegħu idaw lilkom bid-dija tal-miġja ta' ibnu u jimliekom bil-barka tas-sema. Fit-taħbejt ta' din il-ħajja iwettaqkom fil-fidi, iferraħkom fit-tama u jqawwikom fl-imħabba. Bħalma tifirħu minn qalbkom bil-miġja tal-feddejtana bħala bniedem, hekk tiksbu il-premju tal-ħajja ta' dejjem meta jerġa' jiġi bis-seta tiegħu. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Jidher li
Il-Kardinal Grek se jersaq minnu fih quddiem ix-xbija tal-Madonna ta' Pinu waqt li tfajjel Laurent Jacques Bishop sejjer ikanta l-antifona Marjana Alma Redemptoris Mater fuq l-organi il-Maestro Carmel P. Grek, Om ħelwa ta' Kristu l-Feddej. Om ħelwa ta' Kristu l-Feddej, int bib il jagħti għas-sema, int kewba tal-baħar Marija, ħarisna mill-waqa, kun magħna, għajnuna tal-poplu l-maħtur, li baġeb nissilt il-minħalqek fissija li l-qajt it-tislima li ta' Gabriel u bqajt xebba, kif qabel et wara tnissil, ħen, om, għal-uliedek, mitimba, l-antifona Marjana ta' żmien tal-avvent, l-antifona Alma Redemptoris Mater. U iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla se tintem binnu ieħor sabiħ Marjan, innu kantat fuq l-ave tal-Urt, ninġabru Jansara, infaħru lil Marija. Jider li il-Kardinal Grek ma kellu xejn xi jżid ma dak li diġa qal fl-omelija u naturalment ir-ringrazzjamenti tiegħu diġà għamilhom b'diversi modi, anke fuq il-medja wassal l-apprezzament tiegħu għall-poplu Awċi u Malti u rrifera kemm il-darba għall-Knisja, għall-komunità lokali li minna ħareġ u li lila jaf il-vokazzjoni tiegħu. U għalhekk din il-missjoni ġdida tiegħu anke bħala kardinal qrib traqdusija tiegħu il-Papa Franġisku f'Ruma hija huwa mument ta' ġieħ ukoll għalina l-Maltin u l-Awċin imma jimpenjana
sabiex inkomplu nsostnu bit-talb tagħna lill-Kardinal Grek u nkunu wkoll preżenza illi tinħass u tinstema' fil-Knisja Universali. Il-proċessjoni illi tinżel lura lejn is-sagristija minħabba it-temp ma saritx minn barra u dan ifakkarna wkoll f'dak li ġara il-fuq minn kważi 15 sena ilu meta l-isqof Mario Grek ġie konsagrat isqof fit-22 ta' Jannar ta' l-2006 propju dakinhar ukoll kienet ġurnata mirjieħa u kien xi ftit tal-maltemp imma għal dan il-maltemp forsi b'mod simboliku nistgħu ngħidu illi d-dajsa ta' Pietru tibqa' wkoll is-salpa u tagħti xhieda tat-tama illi dan iż-żmien tal-Avvent ixandar anke permezz tal-liturġija tiegħu. Aħna wkoll naslu biex nagħlqu din ix-xandira tal-lejla, xandira li twaslet lilkom mir-rotunda parrokjali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex, il-qudiesa solenni ta' Ratt il-Ħajr għall-kreazzjoni tal-Kardinal Mario Grek, il-mexxija minn Monsignor Grek innifsu, propju mument ieħor għażiż ħafna se jkun dak illi TVM2 se jwaslilkom ukoll nhar l-erba' illi ġej 9 ta' Diċembru fil-5:30 ta' filgħaxija f'xandira diretta mill-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta, fejn il-Kardinal Grek se jmexxi wkoll qudiesa oħra ta' Ratt il-Ħajr fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet ċivili u ekkleżjastiċi Maltin. Infakru li din iċ-ċelebrazzjoni kienet animata mill-Kappella Sancte Maria Assunte tal-Katedral ta' Għawdex taħt id-direzzjoni ta' ħu l-Kardinal Grek Maestro Carmel P. Grek, b'arranġamenti mużikali għall-orgni u bass sextet minn Maestro Josef de Brincat. Jina, Francesco Piottart, ma tfadalli xejn, ħlief illi nirringrazzjakom ħafna li segwejtuna u għextu magħna dawn il-momenti sbieħ għal pajjiżna, għal Għawdex, illi minnu ħareġ l-ewwel kardinal u issa se jkun qiegħed iservi lill-Knisja Universali f'pożizzjoni hekk importanti bħalma hija dik ta' Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet. Nixtieq fisem PBS nirringrazzja lil CVC Media li waslet din ix-xandira permezz tat-tim kollu tagħha. Aħna nixtieq ukoll nistednukom sabiex issegwu l-programm tal-żjara tal-Kardinal Mario Grek hawnhekk f'Għawdex u f'Malta, fost l-oħrajn anke l-qudiesa illi se jkun qiegħed jiċċelebra fil-parroċċa tiegħu ta' Kerċem, il-parroċċa li minnha huwa ħareġ u din se ssir nhar il-Kunċizzjoni 8 ta' Diċembru. Din tkun tistgħu issegwuha fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex. Għalhekk grazzi ħafna eżis telespettaturi li kontu magħna, minn qalbna nixtiequlkom il-kumplament tas-serata it-tajba u kif edna nagħtukom appuntament għal nhar l-erba' fil-5:30 ix-xandira diretta mill-Konkatedral ta' San Ġwan. Insellmulkom.